Il-Prim Ministru Robert Abela qal li l-Unjoni Ewropea għandha bżonn il-kontribut ta' Malta u tal-Istati membri kollha biex tkun kompetittiva fl-industrija globali ta' semikondutturi u kienet jindirizza l-European Forum for Electronic Components and Systems li kienet ospitata l-ewwel darba f'Malta permezz tal-Malta Enterprise. Hawnhekk Dr. Abela sostna li għalhekk l-Istati membri kollha jridu jibbenefikaw mill-Fond Ewropew għal kompetittività li jiżgura tkabbir bilanċjat u reżiljenza teknoloġika madwar l-Unjoni Ewropea kollha. Irrefera l-valur u l-ambizzjoni dejjem tikber ta' pajjiżna fl-industrija tas semikondutturi. Il-Prim Ministru spjega li l-industrija mibnija fuq wir ta' 50 sena tal-preżenza tal-ST Microelectronics li l-operat tagħha kien ċentrali fit-tiswir tal-kapaċitajiet teknoloġiċi u reżiljenza industrijali ta' Malta. Dr. Abela rimarka li Malta tkompli mixja lejn attivitajiet ta' valuroli xprunati mit-teknoloġija li jagħtu benefiċċji fit-tul. Qal li fil-Viżjoni Malta 2050 il-Gvern irid ikompli jsaħħaħ il-produttività u jiġġenera attività ta' valurola li tissarraf fi kwalità ta' ħajja aħjar għaċ-ċittadini. Semma żviluppi riċenti f'dan is-settur fosthom it-twaqif tal-Malta Semiconductor Competence Center biex isaħħaħ l-arfin u jappoġġa l-innovazzjoni u l-Startup Incubator Program għas-semikondutturi żviluppat mill-Malta Enterprise bisħubija ma' Silicon Catalyst immirat biex irawhem innovaturi u jattira talent internazzjonali. Hawnhekk il-Prim Ministru qal li l-Gvern qed ifassal ukoll strateġija nazzjonali għal dan is-settur. Enfasizza l-potenzjal dejjem jikber ta' Malta biex isservi bħala ċentru Ewropew għal manifattura speċjalizzata ta' semikondutturi flimkien ma' diżinn ta' ċipep, it-testjar u proċessi sostenibbli ta' semikondutturi. Il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri qal li Malta għażlet li tinvesti f'dan ir-riżors strateġiku tal-futur wara l-fehma li din il-viżjoni qed tagħti riżultati billi qed jissaħħu s-sistemi biex il-poplu ikun jista' jgawdi minn opportunitajiet dejjem aħjar.